Il-primawla tal-qorti ċivili fil-ġurisdizzjoni tagħha bħala qorti kostituzzjonali ordnat lill-Avukat Ġenerali jagħti kumpens ta' 15,000 euro lil Joseph Camilleri peress li hu sofra minn inġustizzja dwar kirja ta' residenza f'Ħaltarxin. Din id-deċiżjoni ngħatat mill-imħallef Mark Ketkuti wara rikors ta' Camilleri li sar sit il-post wara l-mewt ta' ommu Lorenza Camilleri. Fit-30 ta' Settembru 1985 dan il-fond kien ġie rekwizzjonat sabiex sena wara ġie allokat b'kirja miżera favur ċerta Annie Merċieqa om Dennis Fenek u Silvia Fenek li kontrihom saret ukoll il-kawża. Il-kera kienet telet għal somma ta' 211 euro fis-sena. Mirapporti li saru llum il-ġurnata l-istess residenza għandha valur ta' 3,600 euro fis-sena li kieku kellha titħallas il-kirja bil-prezz tas-suq. Wara li qiset iċ-ċirkostanzi kollha tal-każ il-qorti ordnat kumpens għal vjolazzjoni tal-jeddijiet ta' Camilleri fl-ammont ta' 15,000 euro. Il-qorti qalet ukoll li huwa obbligu tal-istat u mhux tal-inkwilin li jassigura li ma jkunx hemm vjolazzjoni. Raġel ta' 36 sena ġie kundannat 18 xahar ħabs wara li ammetta quddiem il-Maġistrat Gabriela Vella li kellu fil-possess tiegħu materjal pornografiku ta' tfal taħt l-età. Ir-raġel kien għadu kemm ingħata libertà proviżorja fuq każ ieħor dak ta' kondotta vjolenti u ammetta li wettaq dawn ir-reati f'Settembru li għadda u dan billi kellu materjali u permetta l-pornografija li kienet disponibbli fuq il-kompjuter tiegħu u li wera materjal indiċenti ta' persuni taħt l-età. L-Ispettur Roxanne Tabone eżebit numru ta' oġġetti li tar-raġel li huwa minħalaxa li inkludi wkoll il-mobile tiegħu. L-Avukat Mario Mifsud li dera l-akkużat talab lill-qorti biex ismu ma jxandarx fuq il-mezzi ta' xandir għal diversi raġunijiet li ma talba kienet milquha mill-qorti. Minn barra s-sentenza ta' ħabs huwa ġie impoġġi taħt ordni ta' trattament tal-perjodu ta' 60 u ordni li jirrabilita mill-vizzju ta' droga. Il-qorti ordnat ukoll distruzzjoni tal-materjal pornografiku li nstab fid-dar tiegħu.